Għandi ħolma, I have a dream. Ek qal Martin Luther King 50 sena ilu. King twieled fil-15 ta' Jannar. Illum dan il-jum sar jum nazzjonali fl-Istati Uniti tal-Amerika. It-tfal ma jmorru skola dakinhar. Aħjar ġejt Amerikani ħasra. Sa minn xkunitu, Martin beda jara l-inġustizzji kbar li kienu jeżistu kontra s-Suwed. Qabel ma beda jmur l-iskola, u oħtu kienu jilabu ma' żewġ titfal bojot. Meta marru l-iskola l-ewwel darba, iż-żewġ titfal bojot marru fi skola l-bojot, waqt li Martin u oħtu fi skola s-Suwed. Minn dakinhar ommi tfal bojot ma ħallithomx jilabu iżjed magħhom għax Suwed. Fit-tmiem l-ewwel sena tal-iskola, is-sur Mast ħadhom ħarġa. Dak iż-żmien is-Suwed kien ikollhom iċedu posthom fuq il-karozza tal-linja. King jgħid li qatt ma ħass qalbu sewda daqs dakinhar. Fit-tfulitu kien ħobb jisma' l-mużika sewda, l-iktar dik tal-kantanta Bessie Smith. Din il-kantanta sewda mietet wara inċident ta' traffiku għax ma rridux jagħtuha kura fl-isptar tal-bojot. Dak li kienet jara madwaru kien l-iskevitu tas-Suwed. Il-faqar kien mifrux ħafna fosthom, kienu jiġu mċaħda mill-impjiegi mħallsa tajjeb, edukazzjoni xierqa u djar tajbin, ma kienux jitħallew jidħlu f'ġonna pubbliċi, hotels jew ristoranti. Ta' 18-il sena kien diġà ġie ordnat Ministru Battista u sar assistant pastor fil-Knisja ta' Missieru f'Atlanta, f'waħda mill-ewwel pritki tiegħu qal hekk. Alla huwa l-missier ħanin tal-poplu kollha, fosthom is-Suwed. Għalhekk aħna l-koll, bojot u Suwed aħna ħwa. La l-kulur tal-ġilda tiegħek u lanqas ir-reliġjon tiegħek huma qatt ħajkisru din il-fraternità. Għax is-Suwed għandhom ġilda skura, m'għandhomx jiġu mċaħda mid-drittijiet fundamentali tagħhom, l-aspirazzjonijiet ġusti tagħhom, l-opportunitajiet. Dan la jagħmel ġieħ nazzjon kbir bħal tagħna u lanqas il-fidi nisranija tal-Amerikani. King kien beda jinvolvi ruħu fil-moviment ta' drittijiet ċivili fl-1955, meta mexxa l-bojkott tal-karozzi tal-linja f'Montgomery. B'dan il-bojkott spiċċat is-segregazzjoni fuq il-karozzi tal-linja ta' dak il-post. Jiġifieri spiċċaw is-sit għall-bojot u s-sit għas-Suwed. Wara dan, King ħeġġeġ lill-Amerikani Suwed biex jimxu fuq l-eżempju ta' Montgomery u jirbħu d-drittijiet tagħhom mingħajr vjolenza. King mexxa dimostrazzjonijiet, marċijiet, sit-ins u bojkotts f'ħafna bliet, kemm fis-sud kif ukoll fin-nord tal-Amerika, fejn ħafna drabi kien jiltaqa' ma' tajjir u xi drabi vjolenza. Tefgħu il-ħabs bosta drabi għall-attivitajiet tiegħu fis-sud. Fl-4 ta' April 1968, meta kien qiegħed Memphis, fejn mar biex jappoġġa lil kenniesa li kienu qed jistrajkjaw, James L. Ray, ħabsi maħrub, spara lu tir meta King kien f'gallerija u qatlu. King kien għad kellu biss 39 sena. King kien jemmel li d-diversità mhijiex raġuni biex tifret lil bnedmin. Hemm aktar x'jaqadna milli xifridna bħala bnedmin. Din hija t-tagħlima kbira li tagħna Martin Luther King bi kliemu u bemilu.